F'dan iż-żmien meta sħanet tagħmel tagħha wieħed għandu jieħu kull prekawzjoni fl-aħjar interess tiegħu. L-awtoritajiet tas-saħħa jirakkomandaw l-użu ta' krema kontra x-xemx u biex wieħed ifittex id-deli meta jkun fit-triq. One News żar fost l-oħrajn il-bajja tal-għadira f'jum xemxi tas-sajf kmini filgħodu biex jistħarreġ kemm il-Maltin qed jimxu madan l-appell tul din il-mewġa tas-sħana. Aha, ħafna. Le, l-baħar niġu spiss u namlu s-samblok iġifieri u tfal inlibsuhom it-t-shirts u l-briret. Tagħmel samblok inti l-baħar? Ħaba xemx. No. Mhux dejjem. Għax kif ifettilli, jekk ikun hemm ix-shades sew fejn inkun. Ġili ma namilx, imma bħallum edin il-bott minn xulxin l-umbrella l-namil. Sunblock iktar ifimni taħseb għalih il-mara jew inkella t-tifla millijin, jien ifimni nipreferi li naqbad kif niġi naqbad u ninżal il-bahar. Għax inkella nitkemmex iktar. Naħseb li l-lum kulħadd dara u l-importanti tagħmel sunblock illa għaliex ma tistax imqar tagħmel satej il-bahar għax inħaraq mill-ewwel hux. Regolari ħabba x-xemx, regolari. Kemm ilu kemm it-tfal. Le, t-tfal dejjem nagħmluhom, imma aħna ġili ma nħux jiena, ġili ma nagħmilx sunblock. Tajjeb li tagħmel imma bħalissa ma nagħmilx għadni. L-awtoritajiet tas-saħħa jappellaw ukoll biex il-krema kontra x-xemx ma tintużax biss għall-mawra ħdejn il-baħar, iżda anki kull jum milli wieħed joħroġ minn daru u jkun espost tar-raġġi tax-xemx. Jidher illi għajra l-xi eċċezzjonijiet il-krema kontra x-xemx takkumpanjana ħdejn il-baħar, iżda fil-ħajja ta' kuljum. Qegħdin nużawha kif suppost? Le. Yes, I do, 50. Nagħmel ta'. Anka fil-ħodu għaxxol nagħmel. Iva, anka fix-xitwa jien ukoll tinder jgħid nagħmlu. Għax naħdem fix-xemx. Għax nħobb nismur. I don't if I'm just walking around, I do if I'm sunbathing. Yes, always, because I'm very pale. In half new sweet. Well, it's supposed to protect from skin disease, you know, cancer and so on. Yeah, they are not.